Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Tfal, kif ħassejtukom meta tħalt, ħares lejkom u mettilkom xejn? Ħassejtukom ftit imdejqin? Jew konfużi? Tafu għaliex? Għax jien insejt nuża żewġ kelmiet maġiċi oħra. Il-kliem li jaqduna flimkien. Tafu li huma? Hello! Meta ngħidu hello lil xi ħadd, tkun qisek qed tgħid li trid issir il-ħabib tagħhom. Tkunu qed tibdew konverzazzjoni ġdida ma' xi ħadd. U it-tieni kelma x'inhi? Ciao, jew saħħa. Meta nispiċċaw nilagħbu u mmorru d-dar ma nistgħux naqbdu nitilqu, irridu ngħidu ciao biex nuru li ħadna pjaċir u li nixtiequ nerġgħu narawhom. Li ssellem il xi ħadd bit-tbissima hija l-isbaħ rigal li tista' tagħtih b'xejn. Ciao! Għandi logħba likom tfal. Liema frażi għandna ngħidu f'sitwazzjonijiet differenti. Nibdew? Jekk xi darba nkunu qegħdin nilagħbu bil-ġugarell tal-ħabib u biżball inkisruh, x'għandna ngħidu? Ciao, ma tarax! Skużani, iva, dak kien żball ġenwin, allura huwa importanti li niskużaw ruħna miegħu. Nistgħu ngħidu wkoll jiddispjaċini. It-tieni sitwazzjoni, meta n-nanna issajrilna l-platt favorit. X'għandna ngħidu biex nesprimu l-gratitudni tagħna? Grazzi, dik il-kelma tajba. Ngħidu grazzi nanna, kemmu tajjeb. U li jmiss, jekk ikollna bżonn l-għajnuna ta' xi ħadd, x'għandna ngħidu biex inkunu ġentili? Hello! Mhux idea ħażina jekk ikun hemm bżonn nintroduċu lilna nfusna? Imma hemm frażi oħra importanti ħafna li rridu nispiċċaw is-sentenza biha. Ekku, jekk jogħġbok, proset! Mela allura, jekk iltqajna ma' xi ħadd ġdid, ngħidulu hello. Mhux hekk? Proset tfal! U meta nkunu ser immorru lura d-dar mill-iskola, lill-għalliema nistgħu ngħidulhom ciao, grazzi tal-lezzjonijiet tal-lum. Naraw għada. Proset tfal, importanti li nżommu dawn il-kliem maġiċi f'qalbna. Hello! Ciao! Saħħa! Nilagħbu! Għandi ħafna x'ngħidlek, inni nistennik. Hemm elf mistoqsija li rrid insaqsik. Iżda l-akbar mistoqsija li għandi jien għalik. Kif inti ħabibi, qed nieħu gost li intawn. Ta' żewġ kelmiet żgħar, żgur tħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Kulħadd bżonn ħadd ieħor, ngħinu lil xulxin. Għax
Nsaqsek l-ewwel mistoqsija li tista' ssaqsi din. Kif inti ħabibi qed nieħu gost li intawn. Daż-żewġ kelmiet żgħar żgur tħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Tafu x'inhi idea tajba oħra biex inġelu lil xi ħadd jitbissem? Nagħtuh tpinġija sabiħa mimlija kuluri magħmula minnha. Imma bħalissa din tinsab bla kuluri. Ejja nagħtuha l-kuluri aħna. L-ewwel nett. X'kuluri meme? Blu? Roża? Le, kannella? Zaqqa u n-naħa t'isfel ta' wiċċa se nħalluhom b'kulur ċar bħall-abjad. Issa nħarsu lejn xara. Meme għandha xar sabiħ ħafna li jispikka. X'kuluru? Iswed? Le. Isfar? Lanqas dik mhux meme. Meme għandha xara aħmar nar. Tafu x'joġobni l-iktar f'meme? Dawk iż-żigarelli sbieħ li tilbes madwar rasa u majdea. Dawk mhumiex kulur wieħed, imma l-kuluri kollha tal-qawsalla. Għal dawn se nużaw ħafna kuluri. Tafuhom il-kuluri tfal. L-ewwel l-aħmar u warajh l-isfar. Issa l-aħdar u l-aħħar wieħed il-vjola. X'kuluri sbieħ u ferriħin. Illum rajna li l-kliem maġiku mhuwiex biss biex nitolbu l-affarijiet, imma huwa wkoll biex nuru l-imħabba tagħna. Kull darba li tiltaqgħu ma' xi ħadd ġdid jew anke man-nies li naraw kuljum, qatt tinsew tagħtuhom l-isbaħ hello li għandkom. Narakom li ma nsejx ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.